Fix-xogħol ta' Sea tal-Gżira kien hemm għall-wiri kollezzjoni ta' ritratti f'wirja kollettiva li l-kuratur tagħha kien il-fotografu Kevin Qasam. Il-fotografi li qed jieħdu sehem f'din l-esibizzjoni tal-fotografija huma kollha membri tal-Istitut ta' Malta u Malta Institute of Professional Photography u MIPP. Daw għadhom kemm għamlu kors naqra estensiv fuq fotografija li huwa akkreditat ukoll, huwa akkreditat level 3. U wara l-kors xtaqna li nitilgħu dik il-passi ieħor u jesibixxu xi ritratti. Sintendi għamilniha kollektiv biex kulħadd ma jkollux peressi li more or less għadhom mingħajr esperjenza ta' esibizzjoni, ma jkollhomx jagħmlu esibizzjoni one man bniedem waħdu li se tkun iktar diffiċli. Kull membru li qed jieħu sehem fiha għandu ġiex ritratti fl-esibizzjoni. Jiena dejjem nemmen illum illi l-fotografija ma tiġx tkun biss ġust ritratt sabiħ. Għax importanti li ngħaddu messaġġ ukoll fir-ritratt. Jien nemmen illi r-ritratt irid ikun estetikament tajjeb, teknikament tajjeb, però importanti jagħti messaġġ jew jqajjem ċertu kuxjenza f'affarijiet soċjali. Dan il-tema li għażilna li hija temporal devotion, xi tfisser? Hija qed nippruvaw nesploraw aħna affarijiet temi fis-soċjetà illi aħna niddedikaw ħafna ħin u passjoni għalihom. Issa meta nisimgħu b'devotion ħafna drabi nibdew naħsbu iktar fuq knejjes u affarijiet hekk. Għalhekk temporal, għax temporal it removes l-ekklesjastiku biex aħna nippruvaw nesploraw pala il-fotografers jippruvaw esploraw angoli differenti mhux immorru fuq tas-soltu. U fil-fatt ħarġu ħafna idea differenti, pereżempju l-passjoni s'intendi li hom m'għandha lej bina. Il-passjoni li hemm pereżempju fl-armar tal-festi tal-lob tan-nar. Il-passjoni li għandek fil-baħar, bniedem ikun ħajtu dedikata għal-baħar. Dina mhux l-ewwel darba li qed nużaw showroom tal-karozzi biex nesponu ir-ritratti. Għalfej, għax fil-fatt insibu li għandna kondizzjonijiet ideali biex tesponi artwork. Għandek id-dawl irranġat qiegħed tajjeb ta' posta biex iddawwal il-post sew. Għandek l-ispazju u għandek ukoll catchment, għandek nies li ġejjin għal xi ħaġa oħra u fl-istess ħin qed jispiċċaw jaraw il-fotografija. Ritratt suġġestiv ta' fotografu fuq blata mdawra bil-baħar fid-dlam mal-kamera ta' ritratti tiegħu fuq sfond ta' ħmura tas-sema jiġbor ikun ċett wara din il-wirja kollettiva ta' ritratti. Il-fotografu waħdu wara l-lenti, jagħti l-interpretazzjoni tiegħu tax-xena ta' quddiemu, tal-figura umana, tal-bniedem waqt ħidmitu, tal-iskulturi skolpa inaqqax, tal-ballerina waħedha wara ż-żifna. Ritratti li jitfgħu dawl fuq il-bniedem tal-lum u l-attività tiegħu. Ritratti li jiddokumentaw is-soċjetà.